Is-Surjiet bdew jibżaw u marru għand ommhom. U hija interessanti eżistijaj, x'kienet ir-reazzjoni instantanja ta' Klara. Hija xtaqet li ma toqgħodx lura minn dan il-gwaj li kien għaddej, imma ridet tmur letteralment qudiemhom minkejja li marida. Però qabel xtaqet illi tmur quddiem Ġesu fl-Ewkaristija. U propju lil Ġesu titolbu mulej lilek jogħġbok li terħi fidejn il-pagan il-qaddejja tiegħek li jiena tmajt bil-imħabba tiegħek, jiġifieri qed tgħid tas-Surjiet ta' madwara li kienet ġabret. Mulej inti se tħallihom fidej il-pagani daw li jien issa tmajthom bil-imħabba tiegħek. Iddefendina int mulej, ħares int il dawn il-qaddejja tiegħek li issa jiena waħdi ma nistax inħares. U Ġesu jkellima b'vuċi ta' tifel ċkejken eżistijaj. Għax l-Ewkaristija verament hija ċkunija ta' Kristu jidla jien niddefendikom dejjem. U mbagħad Klara titolbu mhux biss jiddefendi lilhom imma jiddefendi wkoll il-belt tas-Sisi. U fil-fatt eżistijaj Klara fil-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija bit-talb tagħha l-għadu letteralment jaħrab u jħalli kemm il-monasteru u anka dan kollu tiġi salvata wkoll il-belt tas-Sisi. Jekk nagħmlu ftit riflessjonijiet eżistijaj fuq din il-ġrajja partikolari. L-ewwel ħaġa, il-fatt li Klara kellha tħabbat wiċċha ma' dan l-għadu. L-għadu li ġej minn barra sabiex jeqret il-monasteru, jeqret il-ħajja tas-Surjiet Foqra ta' San Damjan, jeqret il-belt tas-Sisi li kienet belt daqshekk speċjali. Għażiża l-mulej, sfortunatament illum Assisi saret bost turistiku. Għakam tkun sabiħa kieku Assisi verament terġa' verament wieħed jiskopri fiha d-dimensjoni ta' sbuħija spiritwali, l-istorja inkredibbli li saħħet hemmhekk minn 100 sena ilu. Jiġifieri kif qed tispruħa f'dan l-attakk, f'dan il-konfront, hekk ukoll aħna eżisti llum ukoll il-ħajja nisranija tagħna tinsab ukoll f'attakk u f'konfront mill-għadu. Diversi elementi eżistijaj fis-soċjetà, fil-kultura, fil-politika, f'dak li jiġri madwarna, illum imorru direttament kontra l-fidi nisranija tagħna. U hemm min saħansitra joħodha ħatta bla qabel joħroġ blaħrax. Per eżempju, is-sitwazzjoni anke f'Malta bħalissa meta minn żmien għal ieħor dibattitu diskors dwar il-possibilità tal-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna. Elementi oħra li jmur direttament kontra l-fidi tagħna kontra l-ħajja, per eżempju hija l-mowġa li xi drabi tinqala favur l-abort. Anka biex jidħol f'pajjiż, forsi mhux biex jidħol f'pajjiżna, imma per eżempju biex jiġu nies bħal mija Dr. Gombers fuq il-vapur sabiex tippromovi l-abort. Affarijiet oħrajn eżistijaj illi anka aħna fil-pajjiż tagħna jorqtuna li jmorru kontra l-fidi tagħna huwa dak li reċentament anka l-Papa Benedittu XVI meta propju l-erba li għadda kienet jitkellem fl-udjenza tiegħu dwar San Ġwan Marija Vianney u qal illum aħna ngħixu fid-dittatorja tar-relativiżmu. Jiġifieri illi l-verità donna ma teżistix, jeżistu biss l-opinjonijiet. Ma nimur kontra l-fidi tagħna għaliex Kristu u stess qalilna li huwa triq il-verità u l-ħajja u Ġesu ġiurina eżisti il-verità. Ċirkustanzi oħrajn eżisti li nsibuhom kontra l-fidi tagħna llum hija tkissir ta' żwieġ u l-familja. Kemm għandna żwiġijiet u familji eżistijaj li jitkisru. Verament dan imur kontra hekk il-ħajja nisranija tagħna. U wara dan kollu eżistijaj mhumiex biss dawna xi qawwiet umani, xi raġunijiet psikoloġiċi jew soċjoloġiċi għalfejn jgħixu f'dawn iċ-ċirkustanzi. Però warahom hemm l-għadu l-kbir tagħna li huwa Satana x-xitan. Anke jekk forsi mhux kulħadd jirrealizza din, però din hija l-verità. Bħalma il-Lut kellhom il-ġlieda mal-Filistin, imma il-kbir tal-Filistin kien Golija illi kellhom jaffrontaw lilu sabiex jerbu l-bqija tal-Filistin. Jiġifieri eżistijaj tkunu f'ċirkustanzi li nsibu affarijiet li huma mowġa kontra il-fidi tagħna, l-valuri tagħna. Ħaġa oħra tiġini f'moħħi pereżempju hija droga, kemm intom ġenituri li forsi tissegwu bħalissa u taraw li tajtu trobbija tajba l-uliedkom, però hemm dal-ladu droga, drug pushers, illi ġejjin sabiex jeqredu letteralment l-uliedkom. Kemm hija weġa eżisti din ħaġa fil-familji. Jiġifieri aħna eżistijaj b'mod differenti minn Klara, però wkoll hemm dal-ladu li qed tiġi jaħbad tal-monasseru tagħna. Dal-ladu li tiġi biex ikisser il-ħajja tagħna. Il-monasseru l-post fejn ngħix ir-relazzjoni tiegħi malla.
elementi ta' nies li ma jemnux. Aħna llum ngħixu f'Malta li mhix Kattolika, sitwazzjonijiet ta' paganizmu li hawn f'pajjiżna, sitwazzjonijiet ta' reliġjonijiet differenti li ġdu l-Kristu. Allura ngħixu hija f'sitwazzjoni li tmur kontra wkoll il-fidi tagħna. Ninsabu f'din it-tip ta' ħajja kif kienet il-Knisja fil-bidu. Ir-reazzjoni tas-Sorjiet x'kienet? Is-Sorjiet bdew jippanikjaw, bdew jibku f'dan monasteru. Però Kjara eżistijej kellha reazzjoni differenti Santa Clara. Santa Clara reazzjoni tagħha kienet l-ewwel ħaġa mhux li tinqafel aktar fil-monasteru, ġifieri tmur tistaħba f'xi kamra x'imkien fil-monasteru, imma talbet propju sabiex joħorġuha quddiem nett. U dina fl-anfisha diġà hija talima lina eżistijej. Hija talima lina sabiex aħna anke quddiem ir-realtà ta' diffikultajiet li aħna nsibu ruħhom fil-ħajja tagħna, kemm bħala poplu, kemm bħala soċjetà, kemm bħala knisja llum il-ġurnata, mhux nirtiraw il-ġewwa, anke Klawdju jipprova jidħol il-ġewwa. Imma irdanlu bħal Klara, ħanfakkarkom xejdinna l-awtur tal-ħajja tagħha, hi qalba mimlija kuraġġ, ikmandathom jaħduha marida kif kienet ħdejn il-bib u jqeduha quddiem l-edewwa. Mela mhux taħrab, imma taffronta ara x'mara ta' kuraġġ, x'mara qawwija hi. Simbolu eżistija lina llum il quddiem daw is-sitwazzjoni tibsa mhux nirtiraw imma aħna rridu verament nkunu minn ta' quddiem eżistijej quddiem dawn iċ-ċirkustanzi. Mhux knisja li tirtira, imma knisja li tkun minn ta' quddiem f'dawn l-issues kollha soċjali, l-issues kollha li morru kontra l-fidi u kontra l-umanità u d-dinjità tal-bniedem, knisja li tkun minn quddiem kif kienet Klara tas-Sisi li bla biża ta' xejn taffronta dak kollu li jmur kontra d-dinjità tal-bniedem u kontra l-fidi nisranija. Però Klara eżistijej ma taffrontax sidera bil-qawwa tagħha. Hija marret ġelithom joħduha marida kif kienet, jiġifieri anke aħna jekk nħossuna jenin, jekk aħna ħossuna morda, jekk aħna ħossuna li milfilħux, jekk aħna knisja li x'aħna, jekk aħna knisja li aħna anzjani, jekk aħna knisja li antika. Ma rridux inħallu dan kollu inħossuh pis li jaqtanna qalbna. Imma rridu nkollu eżistijej xi ħadd kellu jġorra l-Klara. Ma nibżawx inġorru lil xulxin bħala nsara bejnietna, bħala komunità waħda biex naffrontaw is-sitwazzjonijiet li aħna din ngħixu fihom. Ma nistgħux ninqaflu fina nfusna, imma rridu noħorġu anke bid-djufija tagħna. David mar quddiem Gulija bid-djufija kollha tiegħu, neħħiha l-armatura li kellu qabel, imma mar bi żbandola. Żbandola arma qawwija fiċkejknin mhux minnu qawwi. U hekk għamlet Klara. Klara fil-mar tagħha ġarrewa però talbet li jġibula din il-kaxxa li fiha kien hemm il-ġisem u d-dem tal-qaddis tal-qaddisin. It-tabernaklu li fih kien hemm l-ikbar teżor tal-Knisja Ġesu u Ġesu Ewkaristija. U Klara eżistijej innutaw. Mela quddiem tefren tal-edewwa mhix waħedha marida fqira bil-qawwa tagħha fl-Ewkaristija u Klara ma titkellimx mal-edewwa. Klara ma toħodix kontra l-edewwa. Klara ma tmurx tiġġieled kontra l-edewwa. Imma Klara quddiem l-edewwa is-sigurtà tagħha istantanjament b'mod spontanju huwa verament f'Ġesu. U allura Klara flok toħodha kontra l-edewwa tagħha, Klara ddur lej Kristu. Anka di l-attitudni fi anfisisisti, dik napplikawha fil-ħajja sempliċi anka tagħna ta' kuljum, meta niġu f'diffikultajiet ibsa. Ejjew nduru lej Ġesu fl-Ewkaristija, anka b'mod naturali, b'mod spontanju. Araw x'bidla għamlet Klara. B'mod naturali s-sorjiet l-oħrajn li kienu għadhom ma waslux fil-dussija ta' Klara kienet li jippanikjaw, li jibku. Imma Klara, għaliex kienet imxiet il-qudiem fil-dussija, ma bdiex tippanikja. Kella l-fidi tagħha f'Ġesu u propju fid-batija fil-mument ibes mod spontanju ħareġ dak li kien hemm ġewwa fiha. Ħarġet din il-fidi fl-Ewkaristija, ġifieri araw kemm Klara x'fidi kellha minn qabel biex ħarġet verament il-qawwa tal-fidi tagħha fl-Ewkaristija fil-mument tad-batija. Għax int fid-batija joħroġ dak li hemm ġewwa fik. Min fid-batija jisħet l-Alla joħroġ dak li hemm ġewwa fih, ibda. Min fid-batija jbirek l-Alla jdur lejn Alla joħroġ dak li hemm. Il-fiduċja, s-sigurtà tiegħek f'Alla. Il-fatt li Klara quddiem f'mument daqshekk jibes li seta' jkisser dak li verament il-mulej kienet jibni, hija ddur letteralment lejh.
kemm aħna wkoll eżistijej nagħmlu din b'konvinzjoni fil-ħajja tagħna. Li anke quddiem l-iktar momenti jibsa b'mod spontanju induru lejn il-qawwa ta' Kristu fl-Ewkaristija u mhux nippanikjaw kif għamlu l-bqija tas-sorijiet. U x'titolbu Santa Klara? Mulej. Lilek joġbok li terħi fidejn il-pagan il-qaddeja tiegħek li jintajt bl-imħabba tiegħek li jintmajt bl-ħab tiegħek iddefendi jint mulej. Ħares int li dawn il-qaddeja tiegħek li issa jien waħda ma nistax inħares. Kemm hija kelma eżistijej sabiħa fuq fomm il-ġenituri.